Mill-bidu tas-sena sal-lum inħarġu mal-10,000 kontravenzjoni brabta mal-użu tal-mobile waqt is-sewqan. Ħabar dan il-Ministru responsabbli mill-Intern Byron Camilleri waqt li kien mistieden fuq il-programm Extra fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Din is-sena biss ingħataw diġà biex nifhmu n-numri aktar minn 10,000 taħrika dwar l-użu tal-mobile waqt is-sewqan. Waqt dan il-programm ġie diskussa s-sigurtà fit-toroq ta' pajjiżna fejn il-Ministru Camilleri ta' elenku tal-ħidma li komplit intensifika fl-aħħar snin. Fil-fatt matul is-sena li għaddiet sar l-akbar ammont ta' spezzjonijiet fit-toroq, apparti minn hekk din is-sena saru aktar minn kemm saru s-sena li għaddiet. Fil-fatt dan huwa t-triplu tal-ammont li kienu jsiru 10 snin ilu. Apparti minn hekk ġie diskussu ukoll l-abbozz ta' liġi l-mistenni jara li f'każijiet li tkun ikkwaġunata mewt minħabba alkoħol jew droga mhux se jifdal il-possibilità li tingħata sentenza ta' ħabs sospiża fejn jidħlu t-testijiet li mistennija jibdew jintużaw biex jaqbdu l-preżenza ta' droga fil-ġisem, il-Ministru nnota kif din taqqat mal-Istrateġija Nazzjonali dwar id-droga li kienet varata ftit ta' xhur ilu. Dan filwaqt li spjega il-proċedura dwar kif se jibdew jitħadmu tali testijiet meta wieħed jitwaqqaf fuq ispezzjoni ta' traffiku. Dak il-ħin tagħmel it-test li jgħidlek pożittiv jew negativ. Jekk persuna tkun negativ, tibqa' dej bil-ħajja tiegħek b'mod normali, tlift ftit minuti f'dak it-test. Jekk inti tkun pożittiv imbagħad hemm test ieħor li teħtieġ tagħmel illi mhuwiex fi-triq, illi tagħmlu anke fasta tal-pulizija jew nkella f'binja oħra. B'riżultat ta' hekk it-tieni test li jittieħed jindika liema tip ta' droga tkun ittieħdet. Quddiem il-kritika tal-Oppożizzjoni li l-Gvern qed ikun reattiv, il-Ministru stqarr kif l-abbozz ta' liġi huwa frott ħidma ta' xhur iżda mhux biss. Aħna ħabbarna li ħanżidu t-testijiet ta' droga mhux illum, imma xurilu. Illi konna kollox lest, tantu hekk li t-testijiet ta' droga qegħdin f'Malta. Tant illi biex nibda jkun hawn roadside għaliex nkunu ċari, testijiet ta' droga diġà jsiru meta jkun hemm inċidenti, f'dawk l-inċidenti biss li tinħadar inkjesta maġisterjali fuq ordni tal-Maġistrat. U aħna qed ngħidu dik ħanibdluha u bħalma jista' jsir fit-triq permezz tal-breathalyzer, ħajbda jsir ukoll it-test ta' droga ukoll fit-triq. Il-ħsieb wara din iż-żieda fl-infurzar jibqa' dak li wieħed għandu jaħsibha darbtejn qabel jabbuża u jsuq meta jkun taħt l-influwenza tal-alkoħol jew xi sustanza. Aħsibha darbtejn qabel tabbuża għaliex id-deterrent ser ikun ikbar milli qatt kien f'pajjiżna.